saf sang il-gol fil-festa tal-għana fuq l-lozzu mal-mol l-innarja l-gulja l-adira u l-armin fil-vitorja s-sawġu l-annejsa l-missir Meta l-presentu għin Norman għal u s-sanna likom l-annej Toni Camilleri U kienet l-annej għad-diska. Għad-diska. U Toni Camilleri għal-kantant. Għal-kantant. Innis, assoċaw għan flimkien. L-annej sal-Toni Camilleri. Eminem ġi, taċ dikki kienet il-kurzita tijaj. Bix tikxef il-bizzilla, bittolli id-dublet. Tizzeklek u tizgija, u tabbez da' smulet. Innis dawri ta' għax, inzifnet mal-arus. U ta' għabdella għajtu biex li l-fittex bus. Toni Camilleri l-annej waqt il-programm premier. L-erba, 10 April, fit-8:09 ta' filgħaxija fuq Net Television.